L-Albaniż Daniel Muka ntbagħat omru l-ħabs b'6 termini ta' reklużjoni wara li fl-aħħar ġimgħa ta' Ġunju l-ġurnati sabu ħati li fawissu ta' 5 snin ilu qatel lit-tabib Chris Pandolfino u l-sieħeb tiegħu Iver Maciejowski. Wara din is-sentenza fil-konfront ta' Muka issa b'kollox f'Malta 19 il-persuna li qed jiskontaw sentenza ta' omorhom il-ħabs. Il-Maċedonjan Viktor Dragomanski ġie kundannat 40 sena ħabs. Is-sentenza ngħatat it-tlieta filgħodu f'awla 22 preżenti l-ħati u l-qraba tal-vittmi maloti ta' sentenza mill-imħallef Natasha Galja Xiberras il-qraba deru jieħdu nifs il-barra. Fil-ħabs Muka se jkun qed jgħaddi 60 jum waħdu maqful f'ċella. Il-qorti konfiskat lu d-depożitu ta' 10,000 euro u ordnat lu jħallas aktar minn 24,000 euro fi spejjeż tal-qorti. Dragomanski ġurnati ħallas 25,000 euro. Is-sentenza ngħatat wara li l-imħallef rat l-akkużi li Muka u Dragomanski nstabu ħati għalihom u f'ġuri li ħatnax il-jum. Fit-28 ta' Ġunju l-ġurati sabu lil Muka ħati tal-akkużi kollha u Dragomanski nsab ħati b'6 voti kontra 3 ta' serqa li waslet għal tiltopju u tużu ta' pjanċi forozz. Fi frar tas-sena li għaddiet id-Daniż Jesper Christiansen, kompliċi ta' Muka u Dragomanski, ġie kundannat 40 sena ħabs wara li ammetta l-akkużi kontrih. Il-ġuri kien ikkaratterizzat minn imġiba mqanqla ta' Daniel Muka għal diversi drabi rifjuta l-għajnuna legali li jmur il-qorti u li jsegwi l-proċeduri fl-awla. Atteġġament simili u sentejn ilu meta dakinhar ukoll irrifjuta l-avukat tal-għajnuna legali. L-omiċidju doppju tal-koppja seħħ fit-18 ta' Wissu tal-2020 meta tabib Pandolfino ta' 50 sena u Maciejowski li kellu 30 sena inqatlu fid-dar ta' tabib li tinsab fi triq Loker. Matul il-ġuri ħareġ li Pandolfino nqatel b'5 tiri f'osthom wieħed f'sidru u ieħor f'qalbu. Is-sieħeb tiegħu nqatel b'tir f'wiċċu u kien biżżejjed biex qatlu mal-ewwel. Huma nsabu f'adira dem u f'sulari differenti. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati Maria Francesca Spiteri u Kevin Valletta mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-avukati Jose Herrera u Alex Sherry Herrera defendew lil Dragomanski. L-avukat tal-għajnuna legali Josette Sultana deret għal Muka u l-avukati Joe u Michela Giglio deru għal qraba taż-żewġ vittmi.